Taljan ta' 40 sena telef ħajtu wara li waqaf sit ta' kostruzzjoni f'San Ġiljan. Jidher li r-raġel li kien qed jaħdem f'dan is-sit li jinsab fi triq Francis Zammit miet wara li waqa' minn għoli ta' tliet sulari. Immedjatament fil-post mar tim mediku mill-Isptar Mater Dei flimkien ma' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Il-ħaddiem li kien joqgħod San Ġiljan kien ċertifikat mejjed fil-post. Intant il-Pulizija qed tinvestiga wkoll każ ta' katavru li nstab kmieni filgħodu f'sit ta' kostruzzjoni f'Taslima, sejba li saret għal ħabta ta' 8 ta' filgħodu fi triq Dingli. Ir-raġel li possibilment huwa barrani waqa' madwar 4 sulari. Nies fil-post qed jgħidu li l-vittma mhuwiex ħaddiemu fil-fatt huwa nstab minn ħaddiema li kienu ser jibdew il-ġurnata tax-xogħol tagħhom. Net News insab infurmat li l-Protezzjoni Ċivili kellha tuża ħbula u makkinarju tal-kostruzzjoni sabiex ittella l-katavru mill-post fejn instab. Bħalissa għaddejja ħidma biex tiġi identifikata l-identità tal-vittma, il-kawża eżatta tal-mewt tiegħu u anke il-ħin tal-mewt. Dan l-istazzjon jista' jikkonferma li l-grata tas-sit kienet il-ħin kollu magħluqa fit-tmiem il-ġimgħa. Sorsi qalulna wkoll li ftit il-bogħod mis-sit instab il-karkur li kien liebes il-vittma. Ħaddiema li kienu qed jagħmlu xogħol f'dan is-sit ikkonfermaw li ż-żona dejjem inżammet imbarrata biex wieħed jidħol fis-sit kellu jixxabbat ma' grada għolja madwar sular kif spjegalna s-site manager Leonard Vella. Is-sibt fl-ofsinhar għalaqna l-gate normali barra li nagħlquha bil-katnazz norbtuha wkoll mal-ħajmak biex żgur tkun safe u tlaqna sibt fl-ofsinhar minn hawn u dalgħodu x'in ġejt biex niftaħ kien għadu kollox kif ħallejnieh bil-katnazz bil-katina u l-gate marbuta mal-ħajmak u kif taħna l-gate naraw persuna asfel fir-rokna. Każ li ma nistax nispjegah jiena, ma żgur li mhux minn ġol gate għadda, bil-forsi xi ħadd minnu l-persuna tela jew fuq jew whatever. Fil-mument li ma kienx hawn ħaddiema ma kien hemm l-ebda aċċess għal ħadd ieħor. No, ma kienx hawn aċċess, il-ċavetta tkun għandi tal-gate u l-gate żgur ma nfetħitx minn between li għalaqta jiena u rġajt biex niftaħ dalgħodu. Dwar dawn iż-żewġ każi infetħet inkjesta maġisterjali separata immexxija mill-Maġistrat Rachel Montebello.